Ir-rebbija ilha li bdiet ftit iktar minn ġimgħa u l-poplu Malti żgur mhuwiex qed jistenna li tinqata' l-kaċċa fir-rebbija sabiex jibda jgawdi l-kampanja Maltija f'dan l-istaġun. Dan kien il-messaġġ ewlieni waqt mixja familja li ġiet organizzata mill-Moviment Iva il-ħadd wara nofsinhar fl-aħrax tal-Mellieħa. L-għan ewlieni ta' din l-attività kien li juri l-poplu Malti is-sabiħ tal-kampanja Maltija fl-ispirtu ta' bilanċ, saħaq il-kelliem tal-Iva Niel Xwiereb. Fil-fatt għalhekk organizzajna dillum biex nuru li kampanja tista' titgawda minn kulħadd fir-rebbija kaċċa jew le. Fil-fatt bħalissa kieku il-kaċċa miftuħa, bħalissa xorta ma ssirx kaċċa għax il-kaċċa fir-rebbija tingħalaq f'nofsinhar. Xwiereb kompla jgħid li l-bilanċ kien inkiseb meta minn 60 ġurnata l-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija tnaqqas għal 20 nofs ta' nar. L-attività ittellet fiż-żona ta' ħdejn il-Kappella tal-Kunċizzjoni fl-aħrax tal-Mellieħa li hija assoċjata mal-kaċċaturi. Xwiereb fakkar li din iż-żona jikkultivaw għall-kaċċaturi u kull min attenda seta' jara x-xogħol kbir li jagħmlu f'dawn l-inħawi. Apparti minn hekk fl-attività ittellaw diversi attivitajiet tal-familja kollha fosthom wirijiet ta' klieb, falkunerija u tarif dwar il-biodiversità tal-inħawi.